Bilan li pajjiżna jkollu industrija tal-films tul is-sena kollha u li tibqa' mixja l quddiem, il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammit Lewis ħabbar inizjattiva ġdida biex tgħin l-industrija lokali. Industrija tal-films illi trid iktar flus biex timxi l quddiem u allura qed nagħtu tax credit fuq kull kontribuzzjoni li ssir għall-industrija lokali li jkunu films lokali. Dan ifisser li kull min jikkontribwixxi fil-produzzjoni ta' films lokali u inizjattivi ta' taħriġ offruti mill-Kommissjoni tal-Films se jibbenefika minn tnaqqis ta' 150% fit-taxxa. Il-Ministru Zammit Lewis sostna li b'din l-iskema l-istess kummissjoni se jkollha riżorsi akbar biex tgħin lit-talent u lil ħaddiema lokali għall-films filwaqt li tkompli toffri t-taħriġ. Lan tagħna huwa li niżviluppaw l-industrija tal-films lokali, però iktar minn hekk ikollna a skilled workforce illi mbagħad noħolqu jobs ta' kwalità li jistgħu wkoll jintużaw u jkun hemm opportunitajiet meta mbagħad jiġu films kbar minn barra li jiġu f'pajjiżna. Waqt konferenza tal-aħbarijiet intqal li bejn l-2014 u l-2016 il-Kummissjoni tal-Films se tkun investiet €1,000,000 f'taħriġ. Il-Ministru għat-Turiżmu sostna li s-sena l-oħra kienet prova ċara tal-ħtieġa li jkun hawn iktar talent lokali. Sissa is-sena l-oħra kellna sfida kbira x'tanġibna xogħol illi it-talent lokali ma kellniex biżejjed u allura din hija politika fit-tul illi niżviluppaw iktar talent lokali u niżviluppaw iktar skills illi jistgħu jieħdu l-opportunitajiet li jiġu f'pajjiżna biex joħduhom il-Maltin u l-Awċin. Il-Kummissarju tal-Films Engelbert Grech qal li mhux se jkun hemm limitu ta' x'għajnuna se tingħata mill-Kummissjoni. Però meta wieħed jikkunsidra li dawn huma produzzjonijiet lokali, il-maġġoranza tagħhom ma jaqbżux il-€1,000,000. Qal ukoll li bħalissa f'Malta hawn il-ġbit ta' żewġ riklami televiżivi, sensiela tat-televiżjoni u qed isiru l-preparamenti għall-film Taljan.